فيكم مرحبا. ħanamel share screen. Għamel xejn xtaqt nikwalifika naqra għalfejn għażilt dan it-topic. Għalkemm aħna l-ewwel ħaġa intom talmu level x'livell talmu? Naħseb ħafna minna sekondarja, ma nafx hekk hawn fejn jgħallem primarja. Għandna membri għalmu primarja, ma nafx hekk hux. Primarja. Jiena kont nagħllem primarja imma llum irtirata, ma tinteressani. Tajjeb ħafna. Mela li kelli f'moħħi tajjeb nieħu pjaċirek, anzi. Allura tħaltalija. Proset, tajjeb ħafna. U għandna xi ukoll qed jiġbu fit-chat. Proset, tajjeb ħafna. Li kelli f'moħħi jiena is-syllabus hekk preżenti, tajjeb. U allura peress li dini għal-ewwel sena qed ivari l-istruttura tiegħu tvarja daqsxejn mis-syllabus hekk ta' qabel fejn hemm inqas weighting, inqas kontenut tal-letteratura jew inqas mistoqsijiet dwar il-letteratura u hemm il-ġeneri tal-kitba li huma abbundanti, xtaqt naqgħad daqsxejn aspett mill-letteratura li aħna nistgħu nużaw fil-ġeneri tal-kitba. Nispjega naqra lili nnifsi aħjar. Ħanagħmel share screen. Mela. L-arti tal-persważjoni fil-kitba. Ħanara nista' x'inniżel hawnhekk. Mela. Dwar xiex se nitkellmu, mela x'inhi l-arti tal-persważjoni għeruqa fejn insibuha fis-soċjetà moderna, kif tidher f'hemm art fil-folja u mbagħad it-trasferiment tal-arfien. Li nħoss li xi ħaġa vera importanti hija kwalità li kull għalliem għandu jadotta mela kif jistgħu jużawha l-istudenti. Mela, meta nitkellmu fuq l-arti tal-persważjoni din taqa' taħt l-umbrella tar-retorika. L-istudju fuq ir-retorika aħna nattribwixxuh lill-Griegi. Hemm dokumenti li fejn jidentifikaw dan l-istudju li jibda saħansitra 600 sena qabel Kristu. Imma meta nitkellmu fuq l-arti tal-persważjoni aħna dejjem nattribwixxuha lil Aristotli fl-istudju tiegħu tar-retorika li jserraħ fuq 3 pilastri: il-loġika, il-logos, l-etos, il-kredibilità, l-etika u s-sentiment, il-pathos. U meta nitkellmu dwar il-letteratura ħafna drabi aħna nirreferu biss għal pathos, imma kif se naraw il-pathos biex letteratura tkun tajba, tkun kredibbli, tkun tappella għal qarrej, irrid ikun hemm bilanċ bejn il-pathos, l-etos u l-logos. Mela. Kif għedna fil-letteratura l-aktar nsemmuha l-pathos dan jiġi deskritt bħala narrattiva li tqanqal emozzjoni ta' ħasra, empatija jew niket. Dan jitħaddem simultanjament mal-logos u l-etos. Imma jkun hemm pathos mhux sempliċiment għax il-letteratura ikollha emozzjoni ta' ħasra, ta' empatija jew ta' niket, imma għax l-awtur qed iħaddem din l-emozzjoni bilan li lil-qarrej jikkonvinċih jissieħeb mal-aġenda tiegħu biex lil-qarrej jaħkmu aħjar, iwassallu il-messaġġ li jrid iwassal bil-kitba tiegħu aħjar. Fi kwalunkwe ġeneru, minn poeżija sa proża, il-pathos jitħaddem minn diversi awturi u poeti tekniki irfinuti. Imma simultanjament nerġgħu naraw il-logos u l-etos. Dawn jixirfu meta għall-istess san, ġifieri blan li l-awtur jikkonvinċik tissieħeb mal-aġenda tiegħu, il-kitba titrasmettilek kunċett morali, messaġġ sublimi, nozzjoni spiritwali. U qiegħda naħseb eżempju ċar huwa il-ħajku. Il-ħajku għandek il-pathos, imma mbagħad hemm l-etika, hemm il-messaġġ sublimi, nozzjoni spiritwali. Mela. Ħanipprova nara. Tajjeb.
Fid-dinja moderna din l-arti tal-persważjoni inħakmet mill-politikant. All right? Ġifieri il-politikant jibda bil-pathos, appell għall-emozzjoni fl-argument tal-politikant għandna il-pathos, l-appell għall-emozzjoni, u mbagħad l-appell għall-etika, imma mbagħad nippruvaw naslu għal xi forma ta' loġika. Dik hija il-pattern nistgħu ngħidu tat-taħdid tal-politikant. Fid-dinja moderna rajna l-arti tal-persważjoni tifjorixxi biex tikkonvinċi lil nies komuni jagħtu ħajjithom għal pajjiżhom, ġifieri biex jissieħbu bħala soldati jiġġieldu għal pajjiżhom. It-tieni gwerra l-Ġermanja il-famuż diskors ta' Hitler, l-Ingilterra kien għal Winston Churchill, l-Amerika għandna dan il-poster hawnhekk I want you for US Army. Dawn kollha tekniki fejn tħaddem il-pathos, all right, u l-appell għall-etika, l-ethos. Winston Churchill kien jibda l-argumenti tiegħu fuq l-ethos, id-dover li inti tiġġieled għal pajjiżek, il-kredibilità, jibni argument loġiku b'informazzjoni verifikabbli, u mbagħad jikkonnettja mal-udjenza b'appell għall-emozzjoni biex jinċita fiduċja dak iż-żmien l-Ingilterra tal-Ingliżi biex fit-tħejja militari tagħhom. Mela, il-kjażmu famuż ta' Kennedy. Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Li fil-verità mu ta' Kennedy xejn għaliex dan isselfu kważi kelma b'kelma minn Khalil Gibran fil-essej Il-Frontiera l-Ġdida. Issa fil-kuntest Malti dawn meħudin mill-gazzetti tal-ħadd li għadda. Increased parental leave. Din għażilthom għax jolqtu fil-laħam il-ħajja. Increased parental leave to encourage couples to have more children. Mela għandna increased parental leave, hemm il-pathos, il-politikant li qed jiġbed is-simpatija tal-nies, mbagħad hemm l-ethos to encourage couples to have more children biex inti tgħin lil pajjiżek. Mbagħad kien hemm titlu ieħor dil-ġimgħa more time at school means reducing long hours of homework, hemm il-pathos. Imma u increases extracurricular activities. Imma mbagħad jikkontradixxi il-biċċa tal-parental leave. L-istat għamel kull ma seta' din il-frażi veru ġbitni, għax inti għandek id-depersonalizzazzjoni tal-persuna u il-personifikazzjoni tal-istat, mela l-istat għamel kull ma seta'. Iktar qrib id-dimensjoni tagħna. Sewwa, ir-riklam. Ir-riklam iħaddem it-teknika tal-pathos bl-aqwa mod. Jappella għal valuri tal-arrej jew ta' min qed jarah. Il-ħolqien ta' immaġnijiet li min jarahom jew min jisma'hom jista' jirrelata magħhom. Dawn huma kollha kwalitajiet tal-pathos. Ir-riklam just do it, Nike, just do it. 3 kelmiet li bniedem jista' jirrelata magħhom u fejn jarahom iħossu imqanqal biex jagħmel sport, open a Coke, open happiness. Incidentalment ħafna riklami alimentari jabbinaw il-prodott mal-ferħ. Lokalment, milk-ċina ta' tzija, mela għandna din it-tzija xieħa u riċetti ta' Maltin, li huma riċetti tipiċi Maltin. Issa, intom tidu naħseb tgħidu li inti għalfejn qed tkellimna dwar il-politika, dwar ir-riklami, aħna dawn kif se nużawhom fil-klassi. Mela, xi ħaġa li nemmen bisħieħ jiena hi li l-għallim tal-lingwa speċjalment irid ikun konxju mir-retorika. Aħna r-retorika ngħixuha, inħadmuha aħna stess mal-istudenti tal-klassi. Araw tirrelatawx ma' dawn il-frażijiet. Studja ħassib xogħol tajjeb. Jekk tistudja tmur tajjeb fl-eżamijiet. Nistenna aħjar minnek, tifel, tifla bħalek, li tkun puntwali u tagħmel xogħolok fil-ħin jiswielek.
Għalkemm hemm appell għall-emozzjoni, appell għall-etika, għad-dover, huma kollha kredibbli, imma kollha jgħidu l-verità. L-arti tal-persważjoni femmart fil-folja. Issa, appena bl-istess mod li ħakem l-arti tal-persważjoni il-politikant, l-istess ra lok fejn ħaddima l-artist, l-awtur, il-poeta. Aħna għandna dan il-ktib il-ġdid, Art fil-folja, li huwa antoloġija ġdida, bat ta' poeziji u siltiet minn romanzi u novelli fejn ħaniddiskutu kif toħroġ l-arti tal-persważjoni. Mela, Duncan, il-poeta nazzjonali tagħna, il-pathos. Ħaniprova nħaqla nara dawn ta' xi telefuni. Mela, il-pathos, l-appell għall-emozzjoni. Jaqbadni l-biża' u nibki narak taqbad l-ġfien u tilab bihom bla xejn ma taħseb kifer fid-dmuħ tal-imsejknin li hemm ġo fihom. Il-kelma ta' Duncan iġġielek tħossa l-emozzjoni tal-kittib. Tinsiex li l-kittib kull mandu l-pinna u l-karta. Permezz tal-pinna u l-karta, Duncan jaf ipinġija l-immaġni, jaf iġġielek tħoss sentiment li qed iħossu jaf jitrasmettih. Dak huwa l-użu eċċellenti tal-pathos, qed jitkellem fuq il-baħar kifer qed jgħidlu, qed jippersonifikah u qed juri l-lat tal-baħar li huwa negattiv u tal-biża'. Għaliex jett il-sin il-Malti ħa nitkellmu dwarha ftit iktar tard. L-om, il-kelma li trażżan id-dem, għandna slide ta' wara kif tixref l-om li huwa suġġett favorit meta awtur qed iħaddem il-pathos għax l-om kulħadd b'xi mod jew ieħor jista' jirrelata magħha. L-om femmart fil-folja toħroġ fi 3 aspetti. Għandna l-om fiżika tagħna toħroġ fi ktieb, il-ktieb qadim li tagħtek ommok. Mela l-qarrej jista' jirrelata ma' dan il-ktieb qadim kulħadd b'xi mod għandu esperjenza simili ta' xi ktieb qadim li tagħtek ommok. Hemm il-poeta qiegħed jidentifika, l-qarrej jista' jidentifika aħjar mal-poeta qiegħed juża kelma li jista' jiġbed l-attenzjoni u s-sentiment tal-qarrej. Erġajna Duncan għaliex tarmih lil-sien li tagħtek ommok. Il-Malti rabtu mal-om. Dik il-sienek, il-lingwa tiegħek tagħtilek trasmettitilek ommok l-istess bniedma li tagħtek il-ħajja. L-om naraw ukoll il-patrija f'Malta stess. Missirijiet naf li mod dibatew tqabdu u mietu jinja għall-imħabba tal-għażiża artom Malta. Naraw ukoll l-sin nattiv dejjem Duncan bħala għaliex immela tiċħat Malti hija lil dan l-sin li bih int Malti sewwa. Mela il-Malti l-sin il-lingwa materna hija wkoll forma ta' mela il-figura tal-om li x'intixref fil-letteratura tiġbed is-sentiment tal-qarrej. Il-pathos fil-ktieb tagħna jitħaddem ukoll permezz ta' xenarji marbuta ma' gwerra. Appell għall-emozzjoni, sewwa il-gwerra. Giuseppe Orlando missirietna fl-mod dibatew tqabdu u mietu ħinja għall-imħabba tal-għażiża artom Malta. Imsejkna wlied bl-ħtija kemm kellhom iġarbu dbatija. Fiqsari tal-fuq nsibu deskrizzjoni grafika tal-gwerra, fil-verità deskrizzjoni grafika fit-tul fejn inti meta taqra kważi l-awtur jieħdok f'dan
il-pajjiż li ma jtieħx isem fejn il-gwerra hija dejjema ma tispiċċa qatt jgħidilna. Kien rami kollox il-protagonist qed jgħidilna li kien raġel li għamel Sari tal-Fuħar. Kien rami kollox, soldati bidhom u sieqhom tajra, oħrajn bajn waħda ċarċar id-dem. Nazzju għallul għandna fil-fema tiegħi waħda mill-aqwa eżempji ta' kif jitħaddem il-patos minn awtur biex iqanqal lill-qarrej jissieħeb mal-aġenda tal-awtur. L-awtur li rrid iqanqal sentiment ta' patriottiżmu li huwa l-istil tiegħu sewwa, sentiment ta' patriottiżmu fil-qarrej biex iġib lill-qarrej iżomm mal-Maltin u mhux mal-Franċiżi li kienu qegħdin jattakkaw il-Malta li rridu joħduha f'idejhom. Mela aħna nafu li l-Franċiżi kienu Kattoliċi bħal-Maltin. Madankollu deskrizzjoni tal-Franċiżi kważi iġġielek taħseb li kienu nies sataniċi fil-fatt għalilhom efiret u kull xorta ta' affarijiet negattivi. Għal Napoleon naraw din il-frażi beda jnezza id-dar tal-Alla, frażi qawwija ħafna. U din il-frażi qed talludi għal meta l-Franċiżi, soldati Franċiżi, mhux Napoleon fihim innifsu, daħlu fil-knies u serqu kull ma sabu fidet u dak kollu li setgħu jġorru magħhom. Għas-soldati Franċiżi tefgħu il-bwieb il-ġewwa, sabtu mal-arti slaleb u l-gandier, ċartu l-inkwatri tal-qaddisin, qattaw it-trieħi u l-portieri u ħatfu dak li joġobhom. Mela deskrizzjoni tal-għadu tal-Franċiż kienet tant kera li bħala qarrej l-awtur riedek tħoss għal-Malta u għal-Maltin imsieke. Mela, xeni taqsim il-qalb rġajna Sari tal-Fuħar amplifikazzjoni fid-deskrizzjoni tal-effetti tal-gwerra u d-deskrizzjoni grafika kif diġà tilkom. Deskrizzjoni li hija fit-tul, ironija fejn minnhom it-tabib li salva l-soldati kollha jitlef lil bintu. Mbagħad xettel dil kampanella u baqa' jsaqja ġifieri inti u taqra kważi ma tkunx tifla aktar x'tant id-deskrizzjoni hija tajba li l-awtur tantu tajjeb fil-pinna li inti tibda tħoss l-istess emozzjoni tiegħu. Fl-ibleħ naraw id-djar jaqgħu bħas-soldati tal-karti. Mela qed jitkellem dwar il-gwerra d-djar Maltin kif bdew jaqgħu bħas-soldati tal-karti. Mela l-awtur qed joħloq immaġni li inti tista' tirrelata magħha u tifhem bliema sempliċità id-dar tiegħek tista' taqa'. Mela, għandna din gżira nixfa Klara Zoppardi rajt il-biża' granfat innotaw l-użu tal-vokabularju, rajt il-biża' granfat mal-kesħa tal-lejl fuq dajsa tigref l-ikħal tal-Mediterran, iggranfat. Id-dajsa tigref l-ikel tal-Mediterran. L-użu ta' vokabularju ukoll jinċita emozzjoni, ukoll ipinġi l-immaġni ta' disprament li Claire ridet turina ju tiddeskrivi din id-dajsa tar-refuġjati. Il-patos fl-imħabba, l-imħabba jew il-komplessità tal-imħabba fis-solitudni għandna lil Carmelo Vassallo ħbiebi kull ma ħlaqt int barra l-bnedmin. Kemm b'saħħitha din il-frażi. Ħbiebi kull ma ħlaqt int għax jgħidilna l-ħbieb huma nebel u xtieli kull ma ħlaq Alla minn barra l-bnedmin. Tħoss għalih indu tara waħdi ta' Dunkarm sibtni waħdi fuq xifer il-blad. Il-komplessità tal-imħabba. Ħuta, Maria Greganato, iddeċidiet li tissalla, ħuta hija ħut mejjed jgħidu jitla fuq iċ-xnilma u llum rifless ġew iċ-xi, hemm ħuta ħalqa mbewwa. Hija poeżija ibsa ħafna. Imbagħad l-imħabba komplessa
Tidher b'mod umoristiku fil-kitba ta' Trevor Zara l-ħrafa ta' www.kulkulur.com hija novella li l-istudenti jirrelataw inkredibilment tajjeb magħha. Iddeċidiet li tissallab ftit ieħor, hawnhekk qed jitkellem fuq sempliċi u fqira imma li tħobb ħafna lil-bina. Iddeċidiet li tissallab ftit ieħor għax flus ma tantx kellha u daħlitlu l-internet. Mela din l-om li fis-sempliċità tagħha għax tħobb lil-bina u rat li għandu bżonnu iddeċidiet li tagħmel pass f'xi ħaġa li ma tifhem xejn fiha. Mela, l-umorizmu huwa wkoll ferra tal-patos. Ħankomplu fuq din www.kulkulur it-tracksuit xpakkata ta' Rosi. Il-kollokjaliżmu ta' uliet in-nannavenut, l-emilki, l-Amerika, l-emilki, il-korruzzjoni tal-kliem u l-aneddoti. Mela, l-umorizmu għandna ħafna ferat differenti, s-satira, l-ironija, l-autoironija li titħaq bik innifsek, kif naraw fuq uliet in-nannavenut, aneddoti umoristiċi. Il-ħrafa ta' www.kulkulur.com tiġbor ħafna fiha għax tiddeskrivi raħal tipiku Malti bil-karattri tipiċi Malti. Għandha sembjanzi kollha ta' ħrafa ħolqitna din ix-xieħa il-ħażina u ċkejkna jisa Cinderella fqira u sempliċi imma hija tajba u tiġi premjata fl-aħħar. Fi tant issejjer naraw b'mod daqsxejn umoristiku id-djar Maltin meta qabbilhom mal-blokk tal-appartamenti, id-djar Maltin qabbilhom ma' djar botnin bla sens ta' figer u qisu hemm referenza għal mara l-ħoxna li hija simbolu tat-tempji Maltin. Mela, il-patos joħroġ fi kwotazzjonijiet epiċi li nkitbu mill-awturi biex ibidlu l-opinjoni tal-qarrej biex jinfluwenzaw l-emozzjoni tal-qarrej huwa u jaqra s-silta. Mela, lok bl-immaġni li appellaw għas-sensi u bekk għall-empatija tal-qarrej biex jimmanipulaw ir-reazzjoni u jwaslu aġenda jew jedukaw. Sar il-miraklu tal-konkrit, ħitan tas-sejjieq. Il-poeta ma kienx qiegħed mhuwiex favur il-konkrit, ma kienx qed jifraħ għax sar miraklu, imma b'ton ironiku għall-aħħar joħloq dan ix-xebħ tal-konkrit modern mal-ġebla Maltija li m'għadix tintuża ħlief fil-ħitan tas-sejjieq. L-Ibleħ Malta kienet qiegħda tikteb paġna oħra fil-ġrajja kbira tagħha l-personifikazzjoni ta' Malta li qed tikteb paġna oħra fl-istorja tagħha. Il-frażi din gżira nixfa li hija wkoll it-titlu tal-poeżija. Malta, din gżira nixfa. Għandek il-taqdim tal-aġġettiv nixfa fejn turi l-klima tagħna ma turi wkoll in-nuqqas ta' kompassjoni. Ardalam, ħaffru lill-qalbi sewwa. Ħaffru li hija qawwija ħafna. Il-mutu għandna din il-frażi, din is-sentenza miktuba fl-ewwel persuna fejn tibdel l-immaġni tan-narratur minn vittma daqqa waħda ġejt aggressur. Frażi qawwija li inti tibdillek l-emozzjoni tiegħek inti u taqra. L-użu tal-iperbole hemm it-teknika friefet kemm tara bajnejk u għana ta' safar kemm jifilħu jisimgħu widnejk. U nerġa' sari tal-fuħar gwerra li ma tintemm qatt. Kważi kważi il-kunċett jajjik inti u taħseb biha, il-kunċett waħdu jajjik u taħseb fil-bnedmin li jgħixu din ir-realtà. Issa, għandna l-etos li jixref bl-aktar mod
ċar. F'dawn is-siltiet, pereżempju, il-kritika tal-qerda tal-ambjent għandna ħitan ta' sejħ minkejja dan it-triqa tal-mistrieħ bejn żewġ ħitan titkellem ta' sejħ. Mela il-kontrast bejn sar il-miraklu tal-konkrit u kif issa dan il-bini modern tiela u tiela għandna il-poeżija li tispiċċa li minkejja dan kollu it-triqa tal-mistrieħ miktuba bitri kapitali tinsab bejn żewġ ħitan titkellem ta' sejħ. Ġie żmien li qatt ma jiftaħ friġġieri l-eżamijiet tal-ħajja, ħajja li qed ngħixu f'dan il-baħar fond fejn il-bnedmin ikollhom jagħmlu l-eżamijiet tal-ħajja. U l-etos, is-sens ta' dover u s-sens ta' etika jiġi diskuss kif rajna fil-poeżija din gżira nieqfa. Il-logos, il-loġika, ir-raġuni. Rġajna qed naraw ġie żmien li qatt ma jiftaħ Oliver Friġieri tfittxija għall-verità f'Magna Mater insibu dawn iż-żewġ mistoqsijiet retoriċi. Aħna min aħna? Aħna fejn aħna? Hemm din it-tfittxija, hemm qisu kriżi eżistenzjali fejn il-protagonista qiegħda tfittex lilha nifisha hija wkoll adolescenti u allura għaddejja minn dik il-fażi ta' mistoqsijiet eżistenzjali. Dawn il-ħiliet aħna nistudjawhom tajjeb, narawhom fil-kitba tal-awturi, narawhom f'kitbiet oħrajn mhux fil-kitbiet li għandna l-eżami biss. Però jiena ma nkunx irid nieqaf billi impoġġu l-awtur fuq pedestal u qisu dan għandu xi ħila li l-istudenti ma jistgħux jersqu leha. Jiena nħobb lill-istudenti inġelhom jew ngħinhom aktar minn inġelhom jippruvaw jimitaw dawn il-ħiliet, dawn il-frażijiet sbieħ li niltaqgħu magħhom li jqanqlodna emozzjoni li jkunu xi kultant il-bażi ta' ħafna diskussjoni. Inħobb ngħinhom joqorbu lehom fil-kitbiet tagħhom. Mela dan is-sillabu kif għedt fil-bidu għandu 17 ġeneru ta' kitba. U xi wħud minnhom huma kitbiet argumentattivi, kitbiet personali fejn l-istudent huwa mitlub jagħmel argument konvinċenti fejn hemm taħdita fejn artiklu argumentattiv ħanaraw daqsxejn. Mela. Fl-istudju tiegħu retorika Aristotli jenfasizza li l-persważjoni effettiva teħtieġ bilanċ bejn l-etos, il-logos u l-pathos li għandhom ikunu infassla għall-udjenza u kontest. Mela, issa hemm fatturi oħrajn meta l-istudent jiġi biex jiktebu m'għadux josserva ħajjieħu ir-rwol ta' kittieb u jrid iqis fatturi oħrajn. Meta jiktbu artiklu ta' opinjoni, editorjal, taħdita jew artiklu argumentattiv, l-istudenti jistgħu jimplementaw b'mod effettiv l-istrateġiji retoriċi sabiex jipperswadu lill-qarrejja tagħhom. Mela, l-istudenti jridu jieħdu lilhom infushom b'serjetà, jridu jieħdu l-kitba tagħhom b'serjetà biex lill-qarrej jikkonvinċuh. Mela, l-arti tal-persważjoni fil-kitba. X'għandek tikkonsidra inti u tibni l-argument. Hemm il-kelliem, il-vuċi minn qed jitkellem, inti bħala student, bħala kittieb. Inti bħala min qed titkellem. X'inhi l-udjenza tiegħek għal min immirata din il-kitba u x'inhu l-iskop ta' din il-kitba? Dan kollu ħaġibu mit-titlu. Imma dak li ma jtikx it-titlu, inti trid tfasslu int fl-immaġinazzjoni tiegħek. Qabel ma tibda tikteb, inti trid tieħu il-persona ta' min qed jitkellem fil-kitba tiegħek. Timmaġina x'ha tkun l-udjenza tiegħek. U x'għan bit-titlu ħadd tistaqsi lilek innifsek mela x'i skop għandha din il-kitba?
X'irrid inwassal permezz tal-kitba tiegħi? Mela, ħan nitkellmu fuq il-pathos. Il-pathos huwa kif għedna jappella għall-emozzjoni tal-qarrej biex joħloq konnessjoni u jipperswadihom. Mela inti l-istudent ġifieri bħala il-kittieb affarijiet li tista' tagħmel huwa li tieħu aneddoti personali taqsam stejjer personali, esperjenzi li rajt. Esperjenzi li min qed jaqra jista' jirrelata magħhom. Aħna l-aħjar eżempju li nġib il-karattri tipiċi tar-raħal deskritti fi ħrafa ta' www.kulkulur. L-użu ta' lingwa vivida, lingwa li tqanqal, l-użu ta' lingwaġġ deskrittiv, emottiv, jista' jgħin biex tpinġi stampa u tqanqal l-emozzjonijiet. Kliem li evoka sentimenti ta' kuntentizza, dwejja, rabja, bħal eżempji li rajna. Anke jekk dan il-kliem ikun qawwi. Ġbijat u metafori. L-użu ta' ġbijat u metafori tixbiħat biex il-qarrej jifhem l-argument tiegħek aħjar. Xi kultant bi spjegazzjoni b'eżempju tispjega aħjar dak li tkun trid tgħid. L-etos, il-kredibilità, l-etika. Mela, jekk ħadd ikkwota pereżempju f'editorjal, jekk ħadd ikkwota source, dak is-source irid ikun kredibbli. Jekk ħadd tagħmel referenza għal sorsi tista' semmi esperti ta' fama biex ittejjeb il-kredibilità tal-kitba tiegħek, tagħmel referenzi għal studji minn istituzzjonijiet stabbiliti u rispettati. It-ton irid ikun professjonali skont il-kitba tiegħek, jekk hemm editorjali, jekk hemm artiklu argumentattiv, l-għażla tal-vokabularju. U ġustizzja u oġġettività issa. Speċjalment meta qegħdin nagħmlu artiklu argumentattiv jew artiklu ta' opinjoni u qegħdin niddiskutu suġġett li jaħraq suġġett daqsxejn polemikus, ikun tajjeb għalkemm lill-studenti tiegħi ngħidilhom għalkemm inti qed tressaq l-ideat tiegħek, il-kitba tiegħek u qed twassal l-aġenda tiegħek, tagħmel il-kitba tiegħek ħafna aktar kredibbli jekk inti tirrikonoxxi l-opinjonijiet opposti, jekk opinjoni li tikkontradixxi lil tiegħek. Imma mbagħad l-argument tiegħek tant irid ikun b'saħħtu li fl-aħħar mill-aħħar lill-qarrej inti iġġibu miegħek li tikkonvinċi li inti l-argument tiegħek għandu iktar kredibilità mill-argument oppost. Il-logos, il-loġika li hija s-sisien ta' dak kollu li semmejna. Kif nagħmel argument loġiku? Ir-raġunament irid ikun strutturat. Il-mod kif nikteb, kif paragrafu jorbot ma' ieħor. Ir-raġunament irid għalhekk huwa importanti li l-istudenti anke f'ambjent ta' eżami, anke taħt kundizzjonijiet ta' eżami. Inti tajjeb li tieħu 2 minuti u tagħmel xi forma ta' pjan. Għaliex mingħajr dak il-pjan inti diffiċli l-ewwel darba li tiktibha kitba ħadd tkun strutturata b'mod loġiku. Mela l-ewwel ħaġa ħansemmu fatti u statistika fejn hu importanti. Imma il-mod, il-paragrafar, il-mod kif qassamt l-idea tiegħek f'paragrafu, il-mod kif paragrafu jorbot ma' ieħor jgħin biex il-qarrej isegwi aħjar l-argument li qed tagħmel. U mbagħad l-għażla tar-reġistru, il-vokabularju skont is-suġġett li qiegħed titkellem. Dak huwa kruċjali. U dak jiġi billi l-istudenti jkunu esposti għal għażla mfasta ta' vokabularju bil-qari, billi inti fil-klassi tesponihom għal artikli, għal letteratura li mhix dejjem meħuda mill-ktieb tagħna li tkun ikun hemm firxa anke jekk ħadd tagħmel comprehension, ħadd tagħmel eżerċizzju tal-qari. Tesponihom għal letteratura miktuba b'Malti tajjeb imma dwar suġġetti differenti. Mela.
kombinazzjoni tal-pathos, ethos u logos. Mela kif għedna l-aktar kitbiet ta' opinjoni effettivi spiss jikkombinaw dan it-trepit ngħidlu, dawn it-tlet strateġiji retoriċi. Bl-użu simultanju u bilanċjat ta' dawn it-tlet strateġiji l-istudenti jfasslu kitbiet persważivi li jħallu impatt fuq il-qarrejja tagħhom. Dawn taħsbux li trid xi ħila, taħsbux li l-istudenti jridu jkunu kbar, maturi, jekk inti tispjegahom bl-aktar mod sempliċi, jekk inti toħodhom naqra din tagħti feedback jew toħloq struttura fejn l-istudenti jagħtu feedback lil xulxin bl-iktar lingwaġġ sempliċi, anke studenti li għadhom żgħar, jiena iktar żgħar li għallimt forsi kienu kellhom 11-il sena, anke studenti li għadhom żgħar kapaċi jaslu għaliha. Mela inti tistaqsihom. Tista' ssib vokabularju daqsxejn iktar persważiv, tista' iġġelni nħossni ferħan jiena naqra din il-poeżija jew jekk tal-biża tista' tbeżżani naqra iktar imma mbagħad tagħmel sens din is-sekwenza tagħmel sens li semmejt dan qabel dan jagħmel sens taħseb li tgħid tiegħek biss tajjeb jew forsi nsemmu x'jista' jeżisti iktar fid-dinja minn barra l-opinjoni tiegħek. Mistoqsijiet sempliċi li l-istudenti kollha ta' kull età jistgħu jirrelataw magħhom u jtejbu l-kitba tagħhom u jagħmluha aktar bilanċjata u allura aktar effettiva. Issa weħlet okay. Issa. Dan huwa eżempju tajjeb nagħmlu kitba argumentattiva fuq l-enerġija rinnovabbli. Dan huwa topic, dan huwa suġġett li qed joħroġ ħafna nsibuha ħafna artikli moderni u qiegħed jixref anke fil-karti tal-eżamijiet. Mela, ngħidu dan huwa mod kif jistgħu jitħaddmu dawn it-tekniki. Tajjeb, għandna introduzzjoni fejn nagħmlu appell għall-etika. Right? Stabbilixxi l-kredibilità billi semmi kwalunkwe riċerka jew esperjenza relevanti. Dikjara l-iskop tal-artiklu għaliex huwa importanti. Bdejna. Dik hija l-introduzzjoni. L-ewwel paragrafu, appell emozjonali, il-pathos, aqsam storja personali jew uża lingwaġġ ħaj biex tiddeskrivi l-impatt tat-tibdil tal-klima fuq il-komunitajiet. It-tieni paragrafu. Argument loġiku, ippreżenta l-fatti, statistika, raġunament loġiku biex issostni l-argument għall-enerġija rinnovabbli, inkludi informazzjoni dwar benefiċċji ambjentali u l-ifrankar tal-ispejjeż. Il-kontro argument mela hemm il-loġika u hemm l-etika. Irrikonoxxi opinjonijiet opposti u provdi konklużjonijiet loġiċi dan juri ġustizzja u jsaħħaħ il-kredibilità tiegħek. U tagħlaq konklużjoni ċkejkna fejn torbot il-pathos l-emozzjoni ma' l-etika, ma' l-kredibilità. Spiċċa b'seħħa konvinċenti għall-azzjoni. Appell għall-emozzjoni tal-qarrej u saħħa il-kredibilità tiegħek. Mela. U nagħlqu billi naraw għodot li jsawru kitba enfatika. Mod kif tissawwar il-kitba enfatika hija ir-ripetizzjoni, ripetizzjoni ta' kliem jew frażijiet ewlenin biex tissaħħaħ idea jew tema. Eżempju ċar huwa sentenza ta' Churchill, we shall fight them on the beaches. Mela, we shall fight in France, we shall fight on the seas and oceans, we shall fight on the beaches, we shall fight on the landing grounds, we shall never surrender. Churchill, appena laħaq ministru, rrid jirbaħ is-simpatija tal-Ingliżi u dan huwa diskors li famuż tiegħu. Mela, anafora, ripetizzjoni ta' sentenza ta' ftit kliem fil-bidu ta' kull sentenza. Aħna lokalment għandna ġibul ir-rant li ħaddar dejjem, Rożar Briffa mela għandek ripetizzjoni
tar-rant, ripetizzjoni tal-istess kelma, il-parallelizmu, il-metafora, is-similitudni. Aħna kbirna bil-paraboli tal-Bibja, bil-ħrejjef ta' meta konna żgħar, fejn permezz tal-eżempju inti tista' tispjega l-ideat aħjar. Sentenzi esklamatorji, uża marki ta' esklamazzjoni biex twassal emozzjoni qawwija, l-iperboli, l-esagerazzjoni għall-effett drammatiku. Mistoqsijiet retoriċi, mistoqsijiet li ma jistennewx tweġiba imma jipprovokaw l-ħsieb. Użu ta' sentenzi qosra biex toħloq impatt jew tiġbed l-attenzjoni. Mistoqsijiet. Xi ħadd għandu xi mistoqsijiet? Jekk hawn min jixtieq jgħaddi xi kumment jew isaqsi xi ħaġa. Interessanti li semmejt kemm il-bżonn li wieħed jesponi ruħu għal kitba persważiva biex jara taħdem. Anke mhux biss jaqra ma jaqra b'mod analitiku li hija ħila li rridu ngħaddu għall-istudenti wkoll, mhux biss il-ħila tal-kitba, ma anke l-ħila kif ikunu kapaċi jaraw din il-karatteristika fi kwalunkwe kitba li tiġi f'idejhom. U anke, speċjalment fl-aħħar parti, tajt anke suġġerimenti prattiċi ta' kif wieħed jista' wassal l-istudenti biex jidhmu b'mod persważiv li mhix ħaġa faċli, però qas hija ħaġa impossibbli. Ġifieri naħseb it-taħlita trid tkun mhux hekk. Ara, għawna rridu neħdu il-kidba aktar bis-serjetà. Il-bniedem Malti ma tantx jaf jesprimi lilu nnifsu. U ma tantx jaf jesprimi lilu nnifsu, mhux għax mhux espost aħna nitkellmu l-ħin kollu. Imma x'donna aħna ma nagħtux daqshekk importanza lejn l-istruttura ta' sentenza. Għadnix nagħmel sens. Kif bdiet is-sentenza u kif kompliċ. Kultant nikkorreġi sentenzi nibda ngħid is-suġġett kien mod u mbagħad komplejna mod ieħor, bdejna bis-singular, komplejna bil-plural. Dak kollu meta bniedem jitgħallem jitkellem, meta bniedem jitgħallem jagħmel sens, jesprimi l-emozzjoni tiegħu aħjar, l-idea tiegħu aħjar, sa miċ-ċokon, importanti li nibdew miċ-ċokon, jiddistingwih fil-ħajja, bniedem artikolat, bniedem li jaf jispjega lilu nnifsu tajjeb, jiddistingwi ruħu fil-ħajja u dak huwa argument li tista' tagħmlu sa mill-liġken student, sa mill-liġken livell edukattiv. Sintassi tiġi qabel kollox u xekk. Ukoll hija kwistjoni ta' loġika, ma kultant ma tantx narawha. Eżattament. Hawn xi ħadd ieħor li jixtieq jagħmel xi kumment. Jien oġobni l-għażla tas-suġġett, oġbitni ħafna l-għażla tas-suġġett għaliex nemmen li kif semmejt inti l-persważjoni u l-pathos hija funzjoni vera importanti fil-letteratura li mhux biss għal effett sabiħ imma tibni lil dak li jkun. Dak l-ewwel kumment. U t-tieni kumment anke oġobni wkoll il-fatt li provajt toħloq taħlita bejn il-letteratura u l-kitba f'dal-każ. Kif anke s-sillabu il-ġdid u xekk qiegħed jissuġġerixxi li l-għallima jagħmlu. U qatt ma jiena bħala għalliem qatt ma kont nimmaġina li inti ġelt nirrifletti li l-pathos huwa mekkaniżmu tajjeb ħafna li wieħed jista' jħaddem fl-artiklu ta' opinjoni, fl-editorjal, eċetera, eċetera. Proset. Jiddependi wkoll mill-ġeneru li tkun qed tikteb ukoll għax pereżempju ċerti jenna f'rapport pereżempju, rapport ma tantx jitlob pathos iktar jenfasizza il-kontenut. Kien hemm slide fejn semmietom ġifieri. Ġifieri. Ġeneri speċifiċi. Eżatt. L-istess djarju pereżempju li qed hemm ma inti mhux ħadd tikteb lilek innifsek u tipprova tipperswadi lilek innifsek. Ġifieri il-pathos u l-kumplament jinvolvi udjenza, mhux hekk ġifieri. Jinvolvi udjenza qiegħda taqra.
l-artiklu ta' opinjoni, l-artiklu argumentattiv, it-taħdita u l-editorjal, dawk l-iktar li. Imma huma l-iktar li nirċievu mistoqsijiet dwarhom. Kif ħanallem l-editorjal, kif ħanallem it-taħdita. U dan huwa mod li bniedem jista' jibni fuqu, mhux il-Vanġelu, ma huwa mod fejn bniedem jista' jieħu spunt u jespandi. Huwa punt li huwa metodu li tista' tapplikah mod ġeneriku, ġifieri tista' tapplikah ħafna. Mbagħad wieħed jista' jitpoġġa fid-dettall fuq kull ġeneru, imma diġà jkollu bidu tajjeb naħseb hekk jimxi ma' dawn il-punti. Eżattament. Tajjeb, ma nafx jekk hawn xi mistoqsija u xi kumment ieħor. Għana nirringrazzjawk ħafna jiena tal sibt il-ħin tipprepara u tingħaqad magħna anke biex semmana dawn l-idejat u dawn il-ħsibijiet. Kienet ħaġa interessanti u nirringrazzjawk mill-ġdid tagħha. Għandna fi ħsiebna wkoll nkomplu b'dawn it-taħdiet iktar qudiem matul din is-sena skolastika. Jekk ikolkom suġġerimenti ta' suġġetti partikolari li tixtiequ illi nitkellmu dwarhom, mhux neċessarjament li jorqtu il-Malti fis-sekondarja, anke fil-primarja, ġifieri jekk tħossu li hemm xi topic, xi qasam li nistgħu nindirizzawh, anke li forsi tħossu l-bżonn tiegħu intom, ġifieri, ngħidu aħna jien naf xi aspett li tixtieq li ssib ta' fuq aħjar. Kellna anke taħdidiet dwar grammatika, dwar ortografija, ġifieri ħossukom liberi li tikkuntattjawna, tibgħatulna messaġġ fuq il-Facebook jew inkella tiktbulna permezz tal-email u nikkunsidraw il-suġġerimenti tagħkom. Infakkar ukoll il dawk li jixtiequ u li forsi mhumiex membri tal-Għaqda tal-Għallima tal-Malti jistgħu jagħmlu dan, jistgħu jissieħbu billi jużaw il-formula li hemm fil-paġna tagħna tal-Facebook u għandkom kollox insomma x'għandkom tagħmlu. U anke min ikun jixtieq jagħti sehmu bħalissa qegħdin nippruvaw naħdmu anke fuq xi riżorsi, min ikun jixtieq jagħti sehmu jgħid ismajna naffordja illi nagħmel xi ħaġa żgħira, anke jekk naffordja sa tgħid f'xahar, jien naf. Kull laqxa tirfet l-imramma jgħid il-Malti, jiġifieri kull min jista' jagħti sehmu u jixtieq, ġifieri merħba bih. Ikkuntattjawna u nieħdu gost għax nkunu nistgħu ninvolvu iktar nies. Dak kollox min-naħa tagħna għallejla. Nirringrazzja ġdiet lilina, nirringrazzja lilkom kollha li naqadtu magħna u nixtieqilkom il-lejla tajba. Grazzi lilek. Saħħa. Saħħa.